Il-Banek Maltin għaddew b'mod tajjeb ħafna minn skrutinju li jagħmel il-Bank Ċentrali Ewropew. F'analiżi li qed issir lil diversi banek kbar Ewropej, l-HSBC u l-Bank of Valletta kisbu riżultati inkoraġġanti ħafna. Dan ifisser li huma m'għandhomx ibidlu l-kapital tagħhom. Skont l-analiżi li saret instab li l-Banek Maltin qegħdin f'pożizzjoni finanzjarja tajba ħafna, tant li f'każ remot ta' kriżi għandhom kapital aħjar minn banek kbar Ġermaniżi, Franċiżi u Taljani. Dan it-test huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu u ssejjaħ bħala evalwazzjoni komprensiva. Din hija verifika bir-raqqa tal-karti tal-bilanċ u s-saħħa tal-banek il-kbar u saret qabel il-Bank Ċentrali Ewropew jieħu f'idejh il-kompiti superviżorji tiegħu f'Novembru. L-evalwazzjoni komprensiva tal-Bank Ċentrali Ewropew hija differenti minn testijiet tal-istress li saru qabel fl-Unjoni Ewropea. Permezz ta' dan il-proċess saret evalwazzjoni iktar preċiża tal-kundizzjonijiet tal-karti tal-bilanċ tal-banek kif ukoll tar-riskji tal-kreditu u riskji oħra fil-kodba tal-banek. Fiż-żona euro dan l-eżerċizzju sar fuq 130 bank ewlieni. Kien hemm 25 bank li fallew dan it-test. Fil-fatt l-evalwazzjoni komprensiva sabet nuqqas ta' kapital ta' 25 biljun euro f'dawn il-25 bank. 12 mill-25 bank diġà koprew in-nuqqas ta' kapital li kellhom billi żiedu l-kapital tagħhom bi 15 biljun euro fl-2014. Il-banek b'nuqqas ta' kapital għandhom iħejju skemi tal-kapital fi żmien ġimagħtejn u se jkollhom sa 9 xhur biex ikopru n-nuqqas ta' kapital. Il-Banek Maltin mhumiex milquta minn dan. Dwar ir-riżultati pożittivi tal-Banek Maltin ikkummenta l-Prim Ministru Joseph Muscat li fuq Twitter qal li kien sodisfatt jinnota li l-Banek Maltin għaddew minn dan l-iskrutinju b'suċċess.